Kien fi 13 ta' Diċembru 1974 li nħatar għall-ewwel darba President tar-Repubblika Maltija, Serent Nmamo, u bekk ir-Reġina Elisabetta ma baqgħetx il-kap tal-Istat. Fost it-tibdiliet approvati miż-żewġ naħat tal-Kamra fil-Kostituzzjoni kien hemm dik li Malta ssir Repubblika. Il-Forzi Armati ta' Malta fakret it-43 anniversarju tar-Repubblika Maltija bit-trooping tal-kuluri presidenzjali ippreżentat lill-Forzi Armati fl-2014. Din il-parata ilha ma ssir mill-1900 f'Malta. Il-kelma trooping tfisser li truppi tar-reġimenti jesebixxu l-kuluri tagħhom ta' spiss billi jimmarċjaw bil-mod tul l-istakkament ta' truppi bilan li jfakru lil dawk is-soldati kollha li tilfu ħajjithom fuq xogħolhom. Il-kulur presidenzjali jissimbolizza l-lealtà u d-devozzjoni tal-Forzi Armati lejn il-kap tal-Istat u l-poplu Malti. Għad 9:30 ta' filgħodu, il-banda tal-Forzi Armati mexxiet lil parata tal-Forzi Armati fuq quddiem minn quddiem il-binja tal-Parlament sa Pjazza San George fejn hemmhekk il-parata ħadet posta biex tagħti s-salut nazzjonali u l-Gwardja tal-Unur tiġi ispezzjonata mill-President ta' Malta. Wara wirja mill-banda tal-Forzi Armati immexxija minn Warrant Officer 1 Jonathan Borch li esegwit diversi siltiet mużikali popolari bħat-tieni valz ta' Shostakovich u Viva Malta. L-istandard presidenzjali ġie ppreżentat lill-uffiċjali inkarigat u hemmhekk il-parata mmarċjat bil-motu bil-ħeffa f'ringieli distakkati ta' erba'. Il-parata mbagħad sparat il-fedeġwa wara li avvanzaw in review order. Il-parata ntemmet malli il-President ta' Malta mexxiet il-mistednin ta' ċeremonja ta' ġieħi Repubblika ġewwa l-Palazz u marċjat lura lejn il-binja tal-Parlament. Wara l-parata, it-tfal kellhom iċ-ċans jiġbru l-iskrataġġ li ħallew warahom is-soldati.